Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Mari ġordamajna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li minnek ġej kull ġid, fiċ-ċokontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek nimxu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Pawlu, Apostlu ta' Ġesu Kristu, bir-rieda ta' Alla, u Timotju, ħija lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, flimkien mal-qaddisin kollha li qegħdin fl-Akajja, grazzja lilkom u sliem minant Alla l-Missier tagħna u l-Mulej Ġesu Kristu. Imbierek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu, Missier il-ħniena u Alla ta' kull faraġ, u jfarraġna fil-hemm kollu tagħna biex aħna permezz tal-faraġ li bih Alla jfarraġ lilna inkunu nistgħu nfarġu lil dawk kollha li jinsabu f'kull xorta ta' hemm. Bħalma joktru fina s-sofferenzi ta' Kristu, hekk ukoll permezz ta' Kristu joktor fina l-faraġ. In-niket tagħna iservi għal faraġ u s-salvazzjoni tagħkom. U jekk nitfarġu, dan ifisser għal faraġ tagħkom li jaħdem fikom biex ikolkom il-qawwa tissapportu s-sofferenzi li nissapportu aħna wkoll. B'hekk, it-tama tagħna fikom idejjem qawwija għax aħna nafu li kif intom taqsmu magħna s-sofferenzi tagħna, hekk ukoll taqsmu l-faraġ tagħna. Il-kelma tal-Mulej. Daħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Ngħidu, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Kull ħin imbierek il-Mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-Mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ngħidu, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. X'għandru l-kobor tal-Mulej miegħi. Ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-Mulej u weġibni. Min kull biża' tiegħi ħelisni. Ngħidu, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ f'wiċċkom. U ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-Mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Ngħidu, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. L-anġlu tal-Mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Ħin il-bniedem li jistkemm fih. Ngħidu, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Ifirħu u tennew għax laskom kbir fis-smewjiet. Alleluja. Il-Mulej ma'kum.
Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien kif ra l-folol Ġesu tela fuq il-muntanja għad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jgħallimhom u jgħid: Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjin l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjin dawk li jħennu għax isibu ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu għoljiet Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba jissewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra prakom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smewwiet. Hekk kienu jippersegwitawhom lill-profeti li kienu qabilkom. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu ta' San Mattew nafu eżies li jinkiteb għal-Lut li emnu fi Kristu. U għalhekk San Mattew dejjem f'moħħu kull meta jikteb jikwota l-Antik Testament jew aħjar biex juri kif il-profezziji tal-Antik Testament seħħew kollha fi Kristu. U anke hawnhekk dan għal San Mattew huwa id-diskors l-aktar importanti ta' Ġesu. Fatti ipoġġih fil-bidu hekk tal-ħajja pubblika tiegħu. U hawnhekk għandna tixbija sħiħa ma' Mosè. Mosè li jitla fuq is-Sinaj u jirċievi mingħand Alla il-kmandamenti biex il-poplu tiegħu ikun tassew il-poplu ta' Alla u jgħix fis-sliem. Għal San Mattew din il-paġna, il-beatitudnijiet, dawn huma il-qofol, il-perfezzjoni ta' dak li ngħata lil Mosè. Din hija t-triq tal-ħenjien. U għalhekk dan is-sens aħna rridu ngħixu il-fidi tagħna mhux għaliex hemm il-liġi u jiena rrid nobdija isni tifel ċkejken. Imma għax il-liġi li l-mulejja tini, il-kelma tiegħu li l-mulejja tini hija triq li twassal biex jiena u int inġarrab ilena, biex jiena u int inkun kuntent, biex ta' madwari ikunu wkoll ħenjin. Mhux ta' bxejn irrepetejna illum għal 5 darbiet il-versett permezz tas-Salm ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ipprova għex dan id-diskors tal-muntanja. Ipprova kun strument tal-paċi. Ipprova kun f'qej fl-ispirtu tiegħek. Taħsibx li d-dinja qiegħda ddurmijek. Taħsibx li int qed tmexxi d-dinja. Ipprova farraġ il-min għandu bżonn kelma ta' farraġ. Ipprova uri ħniena. U hekk inti wkoll tagħmel esperjenza tal-ħniena ta' Alla. Duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Fisem dawk kollha li l-mulej Ġesu sejħilhom ħienja, ejjew nresqu it-talbiet tagħna lill-Missier tagħna tas-sema. Itolbu
għal knisja li inti tqaddes bil-preżenza tiegħek biex tkompli twassal il-kelma tiegħek lil bnedmin kollha nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li bil-ħidma tagħhom jistinkaw biex jitnaqqas il-faqar u jikber il-paċi fost il-bnedmin kollha nitolbu. Għalina il-koll biex bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu aħna narfu nibnu ħajjitna fuq il-kliem tiegħek mulej, għax il-kliem tiegħek huwa verità u ħajja nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej dbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier it-tieba li fis-saltna tiegħek ħejjejt post għall-bnedmin kollha, iftħilna qalbna għal-liġi l-ġdida ta' ibnek u għejna ngħixuha bil-ferħ u fis-sempliċità. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ixħed mulej ħarsa ta' tieba fuq is-servizz li qegħdin natuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġarad dil-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi Dan hu l-ħaruf ta' Alla
danu li neħi id-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Saħħaħna mulej bitqarbina li jammilna biex għal-ħnina tijek ninħallu mill-erbij taħżonietna u nimxu il-qoddiem fit-triq it-tajba bi Kristus jedna. Nejdu fl-imkien tlet Marijiet kif talbitna nejdu Omna Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.